Abram u martu Sara kienu nies sinjuri. Kellhom ħafna affarijiet, iġmla, ħwejjeġ u ħafna għaddejja. Imma kellhom ħaġa nieqsa u importanti għalihom. Ma kellhomx tfal. Darba minnhom, Alla għamel wieda ma' Abram li minnu kien se joħroġ diversi nies, iktar mill-kwiekeb tas-sema u mir-ramel ta' xatt il-baħar. Impossibbli, ħasseb Abram. Jien xieħ biex ikolli tfal u anke l-mara tiegħi Sara għandha żmien. Abram u Sara kienu ħafna anzjani, ħafna aktar minn numru kbir ta' anzjani li forsi nafu. Sara ma emnietx din il-weda, ma felħitx tistenna u tat il-qaddejja tagħha Ħagar lil Abram biex minna jkollu tfal xorta waħda. U hekk ġara. Abram kellu tifel u semmih Iżmael. Minkejja li Sara għamlet ta' rasa, Alla ma nasijiex il-weda tiegħu. Minkejja li kien jidher impossibbli, Abram kien se jkollu tfal mill-mara Sara. U hekk ġara. Sara kellha tifel u semmewh Iżak. Iżak kiber u Abram ħabbu ħafna. Kien l-unika tifel mill-mara tiegħu Sara. Iżak kien ifakru ħafna f'Alla li kien żamm il-kelma tiegħu. Imma darba minnhom Alla għamel sfida lil Abram u qallu: ħu it-tifel tiegħek Iżak u offrih sagrifiċċju lili. Abram kien qalbu maqsuma, imma hu lil Alla kien iħobbu u rrid jobdih. Bħalma żamm kelmtu Alla u kellu jżomm il-kelma tiegħu wkoll. L-għada filgħodu, Abram, Iżak u ż-żewġ qaddejja ippreparaw kollox għal dan is-sagrifiċċju. Qabbew il-ħmar bl-injam u mxew għal 3 ijiem fil-post jissejjaħ Morija. Telgħu il-muntanja u Abram bena altar. Iżak ma raħx l-annimal tas-sagrifiċċju u ma femx eżatt x'kien se jagħmel missieru. Abram iżda taħ kelma lil Alla li kien se jipprovdilu. Bidmuh f'għajnejh u rabat lill-ibnu u qiegħdu fuq l-artal. Diffiċli tiddeskrivi kif ħassu Abram. Qalbu maqsuma refa s-sejf biex jagħmel dak li kien mitlub. Iżda f'ħin minnhom sema leħen: Abram, Abram, tweġġawx lit-tifel għaliex jiena rajt li tobdi minn dak li inti mitlub. Inti lil Alla tħobbu wisq. Abram ħannifs, għannaq lill-ibnu u offra sagrifiċċju ta' talb lil Alla. Alla jżomm il-kelma tiegħu u faħħar il-fidi kbira li Abram kellu lejh. Ħafna żmien wara kien proprju ġara l-istess. Din id-darba Ġesu l-iben ta' Alla ta' ħajtu biex aħna l-bnedmin ninħelsu mid-dnub. Alla jżomm il-kelma tiegħu.